Maloti tal-indipendenza fl-1964, Malta bdiet passi moderni rigward l-iżvilupp politiku u kostituzzjonali. Kellu jkun fis-sena 1974, 10 snin wara, li l-Parlament Malti iddikjara li Malta se tkun repubblika u mhux aktar monarkija. Dan kien ifisser li Malta kien se jkollha president bħala l-kap kostituzzjonali. Dan kien pass li naturalment ħa ħafna żmien, dibattiti u laqat, sakemm fl-aħħar intlaħaq ftehim. Mad-Dikjarazzjoni tar-Repubblika fit-13 ta' Diċembru 1974 kien hemm ukoll ċertu tibdil ieħor, fost l-oħrajn l-Arma ta' Malta. Il-mafkar li hemm fil-Marsa, eżattament fit-triq Diċembru 13, huwa l-mafkar li jirrappreżenta l-Arma tar-Repubblika ta' dak iż-żmien. Id-diskussjonijiet bejn il-partiti biex iniedu l-Kostituzzjoni ġdida kienu jinżammu fil-Palazz ta' Sant'Anton. Naturalment, kien hemm diversi laqat għax ried ikun hemm qbil dwar diversi punti. Kien imbagħad fit-13 ta' Diċembru 1974 li waqt laqgħa tal-Parlament kienet ġiet approvata il-Kostituzzjoni ġdida dik Repubblikana. Waħda mix-xeni li għadha magħrufa sew hija dik meta l-Prim Ministru ta' Malta ta' dak iż-żmien il-Perit Dom Mintoff kien ħareġ fil-gallerija tal-Palazz flimkien ma' deputati oħra u Ser Anthony Mamo bħala l-ewwel President ta' Malta. Kien imiss ukoll li tinbidel l-Arma ta' Malta. Hemm diversi verżjonijiet kif intażlet l-Arma tar-Repubblika. Fost diċerji jingħad li kien student li ħareġ b'dak id-disinn. Iżda fil-verità dan ma kienx minnu, u d-disinn kien sar minn Edward Abela. Biss il-qofol tal-Arma ta' Malta kellha tkun tirrifletti lil Malta Mediterranja. L-arma turi d-dajsa li hija marbuta sew mal-baħar. Fl-istess ħin tpoġġiet fuq sfond ta' baħar ikħal. Fl-art għandha bħala disinn għodda tal-bdiewa kif ukoll il-bajtar tax-xewk. Tiddi fuq din ix-xena kien hemm ix-xemx. Dan kollu kien qiegħed juri li r-Repubblika ta' Malta hija mibnija fuq il-ħidma u xogħol il-Malti. Il-mafkar qiegħed juri l-istess ħsibijiet u dettalji bid-differenza li huwa mnaqqax fil-ġebla Maltija, punt ieħor li jorbot kollox ma' dak li hu Malti. Dan il-mafkar kien inawgurat ftit xhur wara d-Dikjarazzjoni tar-Repubblika ta' Malta, eżattament f'Awwissu tal-1975. Tpoġġa fit-tarf ta' triq li ngħatat l-istess isem, Triq Diċembru 13. Parti mill-bidla kien li Malta issa kellha president. L-ewwel wieħed kien Ser Anthony Mamo, li dak iż-żmien kien ukoll il-Gvernatur Ġenerali ta' Malta. Mit-13 ta' Diċembru 1974 huwa kien intgħażel biex ikun l-ewwel President ta' Malta. Il-pożizzjoni ta' President hija għal 5 snin u s-suċċessuri li ntgħażlu warajh kienu Anton Buttigieg, Agata Barbara, Censu Tabone, Ugo Mifsud Bonnici, Guido De Marco, Edifene Kadami, George Abela u l-President preżenti Mary Louise Coleiro. Sissa kien hemm 9 presidenti f'Malta. Fil-waqt li kien hemm ukoll żmien partikolari meta minħabba diskussjonijiet bejn il-partiti politiċi kien hemm magħżul aġent president biex jirrappreżenta din ir-Repubblika.